Kollox qed jindika li l-elezzjoni ġenerali se ssir f'Novembru li ġej. Fil-fatt rapporti qed jgħidu li din se ssir is-Sibt 13 jew is-Sibt 27 ta' Novembru. Jekk dan iseħħ pajjiżna se jerġa' jkollu leġislatura oħra laburista li ma tagħmilx il-5 snin sħaħ. Il-Gazzetta tal-Mument irrappurtat li wara li saru laqgħat bejn persuni qrib ferm tal-Prim Ministru Robert Abela, l-uniku għażla għalih li jmur għall-elezzjoni ġenerali bla telf ta' żmien. Dan għaliex jidher li Robert Abela huwa konxu mid-diffikultajiet li għandu fit-tmexxija kemm bħala Prim Ministru ta' Gvern imxekkel bil-problemi seri ta' korruzzjoni, kif ukoll kabinet ministri li m'għandux kontroll fuqhom. Apparti dan, Abela jaf ukoll li qed imexxi partit b'qasmiet kbar fuq diversi livelli. Jekk Abela jħabbar elezzjoni għal Novembru għal darb'oħra se jkollna gvern laburista li mhux se jkun qed jagħmel il-leġislatura sieħa tiegħu li suppost tintemm f'Ġunju tas-sena d-dieħla. Jidher li l-gvern laburista se jkun qed isejħ elezzjoni ġenerali bikrija minħabba d-daqqa li qala pajjiżna kawża tal-grey listing, kif ukoll minħabba l-fatt li l-ekonomija ta' pajjiżna mis-sejra tajjeb bidjun qed jibqgħu jiżdiedu. Il-pressjoni fuq Robert Abela komplit takkumula anke bl-intervista li ta' Joseph Muscat li fija wassal messaġġi fini ta' teddid fil-konfront ta' Robert Abela li biex sapruħu Prim Ministru kellu bżonn l-appoġġ tal-familja Muscat. L-istess aħbar kienet irrappurtata mit-Times fejn qalet li l-Prim Ministru Robert Abela ingħata l-parir illi jsejjaħ elezzjoni ġenerali għal Novembru li ġej. Intant f'intervista li kellu l-ħadd filgħodu l-Prim Ministru Robert Abela ma għamel ebda referenza għal din l-aħbar. Skitt min-naħa ta' Abela li jikkonferma ir-rebus li bħalissa qed jiddomina fil-kuruturi ta' Kastilja. Da meta Robert Abela s-soltu jkun minn tal-ewwel li jiġħad aħbar li tkun ħarġet fuq il-midja tal-Partit Nazzjonalista li skontu ma tkunx veritiera. Iżda din id-darba kellna biss skitt totali.